Tnetet il-kampanja bl-isem Ilma tal-Vit iftaħu ix-xrob mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u Regolatur għas-Servizzi tal-Enerġija u l-Ilma. Dan tħabbar f'konferenza li preżenti għaliha kien hemm il-Ministru responsabbli Mirjam Dalli. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Kalċilja spjega li sar investiment ta' 127 miljun euro b'kofinanzjament minn fondi Ewropej u permezz ta' xogħlijiet fl-aħħar snin Malta u Għawdex kollha minn tarf ieħor issa għandhom toma uniformi tal-ilma. Spjega li aktar minn 70% tal-ilma ġej minn dak li produċu ir-reverse osmosis f'pajjiżna u dan l-investiment wassal biex Malta għandha li tjeb ilma u blaqwa toma li qatt kellha fl-istorja. Żidna l-porzjon tal-ilma li ġim reverse osmosis li huwa ilma pur ħafna. U naqqasna stazzjoni tal-ilma tal-pjan li huwa bħala karatteristika huwa ilma high in minerals, veri ilma mielaħ bi klorides għoljin. Naqqasna daw il-klorides biex issa ovvjament qed nofru ilma aktar banqas minerali u b'aħjar toma, veri toma aħjar. Għal dan il-għan f'din il-kampanja nazzjonali, il-Gvern se jerġa' jgħin li familji b'sussidja x-xiri ta' carbon filter li qabad dirett mal-vit tal-ilma li kompli għamel l-ilma aħjar għax-xorb. Hemm capping ta' 60% fuq il-carbon filter li jaqbdu mal-vit tal-ilma sa massimu ta' 100 euro. Minnaħtijaw il-Kap Eżekuttiv ta' Regolatur Marġwana Bela spjega li l-applikazzjonijiet jibdew jintlaqgħu mill-25 ta' Marzu u għandhom sal-aħħar tas-sena. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan hu pass enormi hekk kif issa l-ilma tal-vit u sigur u ta' kwalità. U allura qegħdin noffru lill-poplu l-għażla biex imur għall-ilma tal-vit. Qegħdin ninċentivaw ukoll lin-nies biex ikunu jistgħu jinvestu f'carbon filter li ma jswix ħafna flus, imma kif nagħmlu f'diversi oqsma oħra ħarisna u għażilna li ninċentivaw in-nies. Is-Suprendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Xarmen Gawċi assigurat li l-ilma tal-vit u sigura x-xorb. B'investiment issa li qed jiġri li qed titjieb ukoll it-toma. Allura bekk in-nies ikunu iktar inkoraġġanti li jxorbu l-ilma dirett mill-vit. Aħna ninkoraġġixxu n-nies biex jixorbu iktar ilma u jevitaw xorb li jkun fih ħafna zokkrijiet għaliex għas-saħħa l-ilma huwa dejjem ta' iktar benefiċċju.